Xirja ta' affarijiet li kull familja tuża ta' kuljum għoliet b'total ta' €6.43 f'temp ta' 12 xahar. Dan l-ammont ma tinkludix iż-żieda fil-prezz tal-mediċini kif ukoll dik fil-kontijiet tad-dawl. Net News għamel eżerċizzju realistiku billi elenka lista ta' oġġetti li prattikament kull household f'Malta tixtri għall-użu u l-konsum tagħha għal-ħajja ta' kuljum. Fit-troli poġġejna pakket ċereali, kartuna ħalib, ħobża, butir perżutu ġobon, tiġiġa, patata u tzunnarija, pakket ta' ġin u polpa u landaton ta' żejt, 6 bajdiet, pakket gallettini, kafe u te, ftit larinġ, pakket lumanata u pakket tal-ilma. Imbagħad poġġejna sapun tal-banju, shampoo u conditioner, roll-on, pakket toilet paper, trap tal-ħasil tal-ħwejjeġ, fabric conditioner, diżinfettant tal-art u wieħed tal-platti u bleach. Din ix-xirja sena ilu minn discount store kienet tiswa €86.45. Illum tiswa €6.43 aktar. Jiġifieri €92.83. Fi kliem sempliċi ittajjar mal-€100 meta għandek xirja li tinkludi ikel għal ġurnata waħda, kważi ebda frott, ebda ħut u ebda laħam. Fl-aħħar xhur kienu ħafna dawk li jagħmlu xirja regolarment u li nutaw żidiet fil-prezz ta' qatt ta' prodotti. Meta tkellimna ma' persuna li tmexxi supermarket għalilna li huma jagħmlu minn kollox biex jiżguraw l-aqwa prezz għall konsumatur Malti. Aħna ninnegozjaw mal-aġenti u mas-suppliers biex nippruvaw inżommu l-aktar prezzijiet kompetittivi, għaltilna din il-persuna. Il-verità hi li meta wieħed imur jagħmel anke l-aktar xirja bażika qed jirrealizza li ħafna affarijiet qed jolew. U ħafna kienu qed jistennew rimedju għal dan qabel ma ġie ppreżentat il-budget. Naħseb irridu jaħdmu sewwa kemm li tal-ħajja u jtuna xi ħaġa ekwivalenti għal li tal-ħajja. Is-salaħ ma kienx biżżejjed, jekk jagħti 5 laqasu biżżejjed, bel laqas jagħti 10 fil-ġimgħa. L-affarijiet qed jolew għax kull darba li mmuni xi ħaġa dejjem iżidu naqra oħra. Things do go up, the prices food has gone up a lot, ħafna affarijiet ta' food telgħu ġmielhom. Madankollu skont il-gvern iż-żieda li kien ħaqqu l-ħaddiem Malti għall-oli tal-ħajja ibbażata fuq il-prezzijiet ta' din is-sena kienet ta' €75. Dol mort nixtieq tewġi spastizzi, samni €2, kelli noħroġ 25 jiena. Kristina Majra għal Net News.